Steve Camilleri ta' 30 sena u li jgħix San Pawl il-Baħar inżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li seraq bosta prodotti minn kumpanija fejn kien jaħdem. Fil-qort instema kif fl-ewwel ta' frar li għadda l-Pulizija rċevit rapport minn kumpanija lokali li spjegat kif għandha suspett li Camilleri li kien jaħdem mal-istess kumpanija seraq bosta affarijiet u kien jgħid jipprova jbieħħom fuq Facebook. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-kumpanija kienet ilha li nnotat bosta affarijiet misruqa. Iżda r-rapport dan isser lill-Pulizija wara li rat kitbit fuq Facebook tal-imputat allegatament jipprova jbieħ dawn l-affarijiet. Intqal ukoll kif meta l-Pulizija investigaw lill-imputat allegatament instabu bosta oġġetti li kienu misruqa. Id-difiża talbet għal-ħelsien mill-arrest li ma talba ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni hekk kif din spjegat li hemm biża' ta' intraxx tal-provi u li l-imputat ma kkollaborax meta kien qed jiġi interrogat. Id-difiża spjegat ukoll li l-imputat jixtri l-prodotti mill-kumpanija sabiex jerġa' jbieħhom u għalhekk dawk li nstabu ma kinux misruqin. Huwa nżamm arrestat u l-prosekuzzjoni ntalbet mill-qorti sabiex ittella x-xhieda tagħha mill-aktar fis possibbli. Ingħata l-ħelsien mill-arrest ir-raġel li kien ittella l-qorti biex li stupra lil ħabibtu meta marret taraħ qabel kellu jitlaq lejn sqallija. L-isqalli li għandu 44 sena kien se jżur lill-ommu li tinsab f'qagħda kritika. It-tieni talba l-ħelsien mill-arrest intlaqet mill-qorti tal-Maġistrati wara li l-ewwel talba li saret meta l-akkużat ittella l-qorti għall-ewwel darba kienet miċħuda minħabba l-gravità tal-att u biża' ta' intraxx tal-provi. Issa li xedet l-allegat vittmu waqt il-proċeduri kriminali, il-Maġistrat Dorin Clark laqgħet it-talba l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 7,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro. L-akkużat irid imur jiffirma f'assa tal-Pulizija 3 darbiet fil-ġimgħa.